Il-banda Kontrugġieru tar-Rabat twaqfet fl-1869 u hija waħda mill-ewwel banet f'pajjiżna u din is-sena qed tfakkar il-150 sena mit-twaqqif tagħha. Għal dan il-għan ir-Rabtin Pawlini nidew set ta' marċi ġodda fuq sidi li se jindaqqu għall-ewwel darba din is-sena. It-taħlita ta' mużika ivvasta minn marċi ta' surmastijiet u mużiċisti magħrufa flimkien ma' mużika kontemporanja fosthom tas-surmast attwali James Chappell u l-bandisti tal-lokal. Is-segretarju tal-banda Eris Ċefaj qal li b'din il-pubblikazzjoni kompla jikber l-arkivju fermrik ta' din il-banda. Li xanna l-eqdem marċ illi qegħdin nirrekordjaw huwa innu nazzjonali. Innu marċa nazzjonali Kontrugġieru tas-surmast Antonio Epifanio Aġus li kien surmast direttur tal-banda Kontrugġieru. Sa nimxu mbagħad għas-surmast Lorenzo Gatt illi ħalli ninnu marċja għad-Dio Vivo ta' Corpus 1894. Imbagħad għandna ta' Vitaliti li kien surmast direttur tal-banda Kontrugġieru 1922, ħammorru mbagħad għal Vincenzo Ċappara, Joseph Azzoppardi li kien ukoll bandist tal-banda Kontrugġieru, il-professur Joseph Vella li għamel 40 sena wkoll surmast direttur. F'din l-okkażjoni il-banda ser tippubblika wkoll ktieb storiku bl-isem Il-Banda tar-Rabat, ġrajiet is-Soċjetà San Pawl Banda Kontrugġieru. Dan huwa ktieb riċerkat mill-istoriku mill-mibki Winston Lawrence Zammit bi preżentazzjoni tiegħu ta' Monsinjur Ġvanna Azzoppardi, ġifieri ħanniduh propju hawnhekk ġo Palazzo San Paolo r-Rabat nhar il-21 ta' Ġunju fejn fih ukoll l-istorja tal-banda Kontrugġieru u il-kontributi li din il-banda tat lil post bħal huwa r-Rabat u l-mużika biex ngħidlek fuq bażi nazzjonali ukoll. Ġifieri dan huwa l-istorja matul dawn l-aħħar 50 sena tal-banda Kontrugġieru li. Sa dan it-tant il-Marsin qed jiċċelebraw ukoll is-70 sena mit-twaqqif tas-Soċjetà Mużikali Trinità Qaddisa kif jgħid is-Sur Leo Ċantar membru attiv ta' din l-għaqda. U inħass il-bżonn is-6 snin wara li jinfetaħ klabb għall-Marsin. F'dan il-klabb fid-berik tiegħu kien ġie ċertu Patrisal f'Xikluna u bierek dan il-klabb li kien jismu Marsa Sports Club u hemmhekk tal-idea li għandha titwaqqaf is-Soċjetà Mużikali Trinità Qaddisa. U propju ħarġet tal-ewwel darba d-doq il-banda Trinità Qaddisa fit-12 ta' Ġunju tal-1949, 70 sena illum. Sabiex tfakkar dan l-anniversarju l-ġimgħa li ġej din is-soċjetà se tella spettaklu mill-aqwa ta' nar hekk kif spjega s-Sur Paul Camilleri responsabbli min-nar tal-festa. Biex nagħmlu iktar affarijiet mis-soltu snin ta' qabel. Bħal ma tara fuq il-bejt qed isir preparamenti għax-show tan-nar li dis-sena zidna il-laser u anki d-daw sinkronizzat mal-mużika. Żewġ sorpriżi oħra waqt il-marċ, ma nistax ngħidlek x'inhuma. U kull min jixtieq jiġi jara da show is-sena l-oħra kellna pjazza mimlija nies bl-arblu man-nar miegħu ippakjat. Apparti minn hekk is-soċjetà se tella qatt ta' sorpriżi fl-ispettaklu tal-ġimgħa fost oħrajn se jinkixef il-frontispizju ġdid tas-sede tas-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.